Il-kap nazzjonalista Alex Borg ma jafx li f'pajjiżna għandna skyline policy nazzjonali u li din waħda pubblika. Din il-politika l-ewwel waħda x-xorta tagħha saret minn Gvern Laburista 11 il-sena ilu u tispeċifika b'mod ċar dawk iż-żoni fejn jistgħu jinbnew it-torijiet f'pajjiżna. Iżjed minn hekk din saħansitra kienet approvata mill-Parlament biqbil mill-Oppożizzjoni stess dak iż-żmien immexxija minn Simon Busuttil. Sa dakinhar il-Gżejjer Maltin ma kellhom l-ebda politika simili u allura applikazzjonijiet għal skyscrapers setgħu isiru f'kull parti tal-pajjiż kif seħħ taħt gvernijiet preċedenti nazzjonalisti. Minflok dan ġie regolat darba l dejjem fl-2014 kif l-ewwel skyline policy nazzjonali iddeterminat li t-torrijiet jistgħu jiġu proposti biss għaż-żona ta' paċi fil-Fsanġeljan, Tinjef ta' Sliema u l-qasam industrijali f'Tal-Imrieħel. Dan kollu u pubbliku u aċċessibbli għal kulħadd iżda mhux skont il-kap nazzjonalista. Waqt li ġie intervistat fuq il-midja l-partit tiegħu stess l-erba' filgħaxija fejn ukoll qal li nesa f'liema intervista riċenti semma il-proposta tiegħu biex ikun hemm torrijiet f'Għawdex, Borg qal li qatt m'għandniex politika simili dwar fejn jistgħu jinbnew it-torrijiet f'pajjiżna. F'intervista m'iniex konxu eżattament li moħħda kienet propju kont semmejt li hemm bżonn reviżjoni tal-local plans biex nindirizzaw ir-realtajiet tal-lum għax ilhom ma jiġu reveduti mill-2006 u ma naħsibx li l-kostruzzjoni fl-2006 hija l-istess kostruzzjoni li għandna fis-sena 2025. U parti mir-reviżjoni tal-local plan hija propju li nżidu l-skyline policy. Illi llum m'għandniex, ġifieri bdejna nibnu torrijiet, però fl-istess ħin m'għamilniex liġi li tirregola l-skyline policy fejn tgħidlek fejn għandu jkun hemm torrijiet u fejn m'għandux ikun hemm torrijiet. Kif jiġdu diversi rapporti sa mill-2014 stess dan kollu u pubbliku u faċilment aċċessibbli anka sempliċi tfittxija fuq l-internet tagħtik dak kollu li hu relatat ma' din is-skyline policy li ġiet approvata mill-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. Mhux l-inqas li din ma tippermetti l-ebda bini ta' skyscrapers fil-Gżira Awċija dak li issa jrid il-kap nazzjonalista. Tal-dikjerazzjoni bla doċ tasal fl-isfond li fl-aħħar jiem f'intervista ma' Ħusħu kien li sen li jrid skyline policy għal Għawdex li tippermetti li jinbnew skyscrapers f'ċerti partijiet tal-Gżira. Dan meta sal-lum is-skyline policy nazzjonali ma tippermettihx. U taħseb li f'Għawdex għandu jkun hemm postijiet fejn għandu jkun hemm torrijiet? Ma tistax tiġġeneralizza. Għalhekk qed ngħidlek ġieli ma tistax tgħid Għawdex in ġenerali, għandek areas fejn jista' jkun hemm abbażi ta' din is-skyline policy kieku.